Hekk kif komplit il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-każ kontra tliet uffiċjali ta' Transport Malta li ftit ġimgħat ilu wieġbu li mhux ħatja l-akkużi ta' tixħim f'testijiet tas-sewqan, il-qorti għamlitha ċara mal-avukat ta' wieħed mill-imputati Joe Giglio biex dan il-każ u l-qorti nnifisha ma jintużawx bħala pjattaforma politika. Waqt il-kontroeżami tal-ispettur tal-prosekuzzjoni Wayne Borch ġie sostnut li l-Pulizija għadha tinvestiga l-kontenut tal-evidenza brabta ma' każ ta' allegat tixħim f'testijiet tas-sewqan. Fix-xhieda tiegħu l-Ispettur Borch ippreżenta wkoll mandati ta' arrest u l-istqarrijiet tal-imputati mal-Pulizija. Ġew ippreżentati fil-qorti wkoll konverzazzjonijiet ta' wieħed mill-uffiċjali u l-avukati tal-imputati fosthom Joe Giglio għamlu l-kontroeżami tagħhom. Mistoqsi dwar dawn il-konverzazzjonijiet elevati l-Ispettur Borch qal li l-investigazzjoni hija waħda twila u li tieħu l-ħin, anke minħabba l-fatt li persuni ordinarji referuti għan Transport Malta kienu jistaqsu għal pjaċiri ġusti u meritati. Tul is-seduta l-qorti sostniet ukoll li se tikteb il-Kummissarju tal-Pulizija sabiex iwettaq investigazzjoni dettaljata. Żagħżugħ ta' 27 sena tpoġġa taħt probation għal 3 snin wara li nstab ħati li sawwat lis-sieħba waqt argument. Barra minn hekk il-qorti ħarġet ordni ta' trattament fil-konfront tiegħu sabiex jikkontrolla r-rabja u wissietu li jiġi mmultat 500 euro jekk javviċina l-ex tfajla u l-familja tagħha. Fi frar ta' sentejn ilu iż-żagħżugħ u tfajla kienu f'relazzjoni. It-tfajla xedet li żagħżugħ ħeppalija ikkaġunala ġrieħi gravi u weddida minn barra li jeddida li se joqtolha, eddida wkoll bil-familja. Fix-xhieda tagħha qalet li żagħżugħ beda jagħtiha ħabtilha rasa mal-art prova jitfaħħa minn fuq ċin tal-isfel u prova jifgaħħa. Madankollu iż-żagħżugħ xiet li kienet it-tfajla li pruvat tagħtih daqqa ta' sieq biex titfgħu minn ċin tal-isfel u kellu jimbutta biex jiddefendi ruħu. Qal ukoll li t-tfajla pruvat tikdmu u kien bekk li mbuttaw u ħabtet rasa mal-art. Il-Maġistrat Gabriella Vella esprimiet dubju dwar kemm hu validu l-argument li żagħżugħ iddefenda lilu nnifsu u għalhekk sabitu ħati. Hija kkonsidrat il-fatt li t-tfajla ħafritlu imma qiset ukoll il-fatt li għandu bżonn jitgħallem kif jikkontrolla r-rabja tiegħu li ġejja minn passat diffiċli.